Min nhar il-ħamis, persuni li kienu jieħdu l-mediċina valsartan jistgħu jiġbru l-mediċina alternattiva mill-ispiżerija tagħhom. Kelliema għall-Ministeru għas-Saħħa qalet li l-mediċina li se jingħataw hija kandesartan li għandha l-istess effett dirett tal-valsartan. Dawn il-mediċini jittieħdu mill-persuni li jibatu mill-pressjoni għolja. Fl-aħħar ġimgħat l-Aġenzija Ewropea tal-Mediċini sabet impurità mhux mistennija fl-ingredjent attiv immanifatturat. Malta kienet fost 22 pajjiż li ntlaqtet b'27,000 pazjent jieħdu l-valsartan permezz tal-iskema tal-Gvern l-ispiżerija tal-għażla tiegħek. Matul din il-ġimgħa, il-mediċina alternattiva se tibda titqassam fl-ispiżerija ta' Malta u Għawdex. Sabiex il-ħamis, il-persuni intitolati għal din il-mediċina jkunu jistgħu jiġbruhom mill-ispiżerija tagħhom. Kelliema għall-Ministeru tas-Saħħa qalet li l-persuni li kienu jieħdu l-valsartan iridu jieħdu l-istok tal-mediċina li fadallhom sabiex jinġabru mill-ispiżeriji u jingħataw il-mediċina alternattiva.